Il-Prim Ministru Robert Abela qed ikompli jiffaċċja aktar pressjoni minn deputati u membri tal-Kabinett wara l-qasma li nħolqot fil-Partit Laburista qed issir dejjem aktar evidenti. Hekk kif Abela wera li mhux kapaċi jiċċensura u jkeċċel il Joseph Muscat mill-Partit Laburista, hemm min qed jinsisti li la darba sa riżenja l-eks mexxej Laburista għandu jieqaf hawn. Din il-pożizzjoni iddikjara l-Ministru José Herrera li bil-polit wera kemm ma jkunx kuntent jekk Muscat jerġa' jitħajjar jidħol fix-xena politika. Dan wara li mat-Times l-eks Prim Ministru qal li ma jeskludix li jagħmel dan jekk idejquh. Teskludi ritorn għal politika f'Malta? Jekk jgħodu jdejquni iva. Ija. Ma neskludix. Iżda min-naħa tiegħu mal-mikrofonu ta' Net News, il-Ministru Herrera rrepeta l-messaġġ li jidher li diġà għadda lill Prim Ministru fil-jiem li għaddew li fl-opinjoni tiegħu la tkun ħadd id-deċiżjoni li tieqaf trid iżżomm ma' dik id-deċiżjoni. Fid-dinja tgħaddi esperjenza, tgħaddi karriera, però meta jkun iż-żmien li inti jew raġunijiet personali jew raġunijiet oġġettivi li inti tħoss li għandek tispiċċa minn dik il-mixja li tkun bdejt, tista' tkun professjonali, tista' tkun politika, naħseb li la tkun tajt, naħseb li tkun ħadd deċiżjoni, trid imbagħad iżomma dik id-deċiżjoni. U għalkemm wieġeb bit-tbissima jidher li Herrera u wieħed minn dawk li mhux kuntent wisq li Muscat jerġa' jkun fuq il-lista tal-kandidati tal-Labor għall-elezzjoni ġenerali. Sekondu jkun kandidat miegħek fl-istess elezzjoni miegħek. Min jien biex nikkummenta f'ħaġa bħalli. Il-Ministru José Herrera refera wkoll għal fatt li l-eks mexxej wara biċċar li l-familja Muscat appoġġjat lil Robert Abela fil-ġlieda għal leadership. Dan milli qal li jidhirlu li l-vot għandu jibqa' konfidenzjali. Il-verità hija li pereżempju Michel tkellmet ma' xi nies u tkellmet favur Robert Abela. Joseph Muscat jagħmel dak li jidhirlu, jien nagħmel dak li jidhirli. Jien jidhirli li affarijiet li huma konfidenzjali huma personali. Ma kien żomma Marija. Il-kummenti tal-Ministru José Herrera waslu ftit sigħat biss wara li mistoqsi għal darba darbtejn mill-ġurnalisti matul konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja. Abela il-kontinwità ta' Muscat reġa' ħarab milli jwieġeb jekk se jiġħad lill-predeċessur tiegħu.